Il-Qorti Kostituzzjonali ċaħdet talba ta' Mark Camilleri fejn sostna li nkisrulu xi drittijiet meta ġiet ordinata azzjoni kriminali fil-konfront tiegħu talli 4 snin ilu ippubblika messaġġi privati bejn id-deputata Laburista Rossien Cutajar u Jurgen Fenech. Kien f'Marzu tal-2023 lill-Maġistrat Edwina Grima li wara investigazzjoni mill-Pulizija ordnat tali passi kriminali fil-konfront tiegħu. Kollox kien jirrelata mal-ħruġ ta' chats fuq il-midja soċjali u l-blog tiegħu biex jipromuovi ktieb u dan kontra ordni tal-qorti. Camilleri iżda fetaħ kawża kostituzzjonali biex jargumenta li fost l-oħrajn inkisrulu drittijiet tal-libertà tal-espressjoni għax skontu il-pubblikazzjoni tal-messaġġi kienu fl-interess pubbliku. Fis-sentenza tagħha 2 filgħodu l-Qorti Kostituzzjonali preżeduta mill-imħallef Tony Abela ċaħdet l-argumenti kollha ta' Camilleri u qalet li ma kien hemm l-ebda ksur ta' dritt tiegħu għal smigħ ġust. Komplit tajt li meta jitqiegħed fil-miżin id-dritt ta' Mark Camilleri għal libertà tal-espressjoni għabbażi ta' interess pubbliku u dritt ta' persuni terzi u kif ukoll tal-amministrazzjoni tal-ġustizzja issib li dawk tal-aħħar jiġu qabel dawk tal-istess rikorrent. Il-qorti ħadet spunt minn dan il-każ biex tfihhem li l-pressjoni li ssir minn barra lil qrati Maltin tgħin biss biex ma ssirx ġustizzja b'serenità. Hawnhekk il-qorti ta' eżempju ċar ta' kif ir-rikorrent ftit jimpurtah li dak li pubblika seta' jkollu effett fuq il-każ ta' Jurgen Fenech li jinsab akkużat bħala l-mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u qed jistenna li jgħaddi ġuri. Il-qorti qalet li meta tajt li affettwa dan il-każ ma jfissirx biss li jista' potenzjalment jagħmel ħsara l-interessi tal-akkużat, imma wkoll li dan se jkollu jiġi ġudikat minn ġurija ta' ċittadini ordinarji li kapaċi jilħu jinfluwenzaw irwieħhom b'dak li jaqraw qabel ma jintażlu, iżda wkoll jistgħu jikkontaminaw il-proċeduri. Il-qrati għandhom obbligu li jagħtu każ l-opinjoni pubblika, iżda m'għandhom ebda obbligu biex jiddeċiedu kif trid l-opinjoni pubblika u dan minkejja l-ajjat u t-tiżbit tas-saqajn, komplet tispjega l-Qorti Kostituzzjonali. Fis-sentenza jingħad li ħafna nies jitkellmu dwar is-saltna tal-liġi, mentri imbagħad ikunu huma stess li jimminawha. B'messaġġ ċar il-qorti kkundannat dan it-tixrid ta' messaġġi minn nies li suppost jafu aħjar u li kull ma jagħmlu bemilhom u li jtaqlu x-xogħol tal-prosekuzzjoni u l-qorti. Saħansitra l-qorti qalet li jiddispjaċiha li rikorrent Mark Camilleri qiegħed ibati mid-delużjoni li hu appunta lilu nnifsu bħala viġilanti ekstra istituzzjonali biex jikkumpensa għal dak li hu jemmen huma karenzi fis-sistema tal-ġustizzja. Il-qorti kellha wkoll kliem ibes ħafna l-Camilleri fejn innutat li jidrawwa karatteristika tax-xogħol suppost ġurnalistiku tiegħu li jgħedet u jintimida lin-nies b'reġistrazzjonijiet jew messaġġi biex jikseb xi ħaġa minn għandhom. Għal dawn ir-raġunijiet is-sentenza tal-qorti ta' iżjed minn 30 paġna tikkonkludi billi tarmi l-barra r-rikors kollu mressaq minn Camilleri u anke ordnatlu iġor l-ispejjeż kollha tal-kawża.